Ġew imnedija sitt skemi ta' boroż ta' studju b'valur totali ta' 6.75 miljun euro u li jinkludu fihom skema ta' borza ta' studji veterinari. Skemi oħra jitrattaw studju tal-arti u studju dwar l-isport. Il-borza ta' studju għall-iskema tal-veterinarji se tfisser 14,000 euro fis-sena għal perjodu ta' 5 snin akademiċi għal kors tad-dottorat. Il-borza ta' studju għall-arti se tkun disponibbli għal applikanti minn 11 sena l fuq f'livelli 5 sa 8 u dik li titratta l-sports hija intenzjonata l-applikanti f'żewġ kategoriji, dik tal-ispeċjalizzazzjoni fl-isport u dik akademika. Scholarship ieħor huwa dak li għalih qed ikunu allokati 2.5 miljun euro mill-Fond Soċjali Ewropew li jappoġġja lill-istudenti fl-edukazzjoni terzjarja filwaqt li borza oħra ta' studju hija miftuħa għal studenti post-sekondarji. Finalment il-borza Reach High 2 li għalija hemm allokati 2 miljun euro hija mmirata għal lotjiet post-dottorat. Lotja tkopri fost oħrajn l-istipendju li vjaġġar u l-ispejjeż diretti tar-riċerka. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima qal li dawn il-boroż ta' studju huma investiment dirett fl-istudenti li permezz tagħhom qed jingħataw sosten finanzjarju biex jilħqu l-aspirazzjoni tal-futur tagħhom. Huwa spjega kif is-6.75 miljun euro se jinqasmu b'4.5 miljun euro fondi Ewropej u 2.25 miljun euro minn fondi nazzjonali. Il-Ministru Grima qal li l-Gvern jemmen fis-settur edukattiv u fl-istudenti u jiggarantixxi suċċess għalihom għas-soċjetà u għal Malta.